Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra 5 każijiet ġodda ta' COVID-19 filwaqt li fieqet persuna waħda, bl-ammont ta' każijiet attivi jerġa' jitlaq għal 27. Dan filwaqt li ma kienu rapportati ebda mwiet bl-ammont ta' vittmi li ħallid din il-pandemija fil-Gżejjer Maltin jibqa' dak ta' 420. Sa tnejn ingħataw aktar minn 631,000 doza tal-vaċċin kontra l-COVID, b'aktar minn 290,000 persuna huma mlaqma b'mod sħiħ. Mill-bidu ta' din il-pandemija f'Marzu tal-2020 kienu reġistrati 30,595 każ ta' dan il-virus, filwaqt li fiequ 30,148 persuna. Intant it-tnejn saret laqgħa bil-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lill-industrija tal-arti u d-divertiment u l-awtoritajiet tas-saħħa, hekk kif fl-aħħar ġimgħat kien hemm rabja kbira fost dawk illi jaħdmu f'dan is-settur. Dan minħabba li skont huma it-tnaqqis fir-restrizzjonijiet ma sarx b'mod ġust ma' kulħadd. Il-ħamis li ġej fis-7 ta' filgħaxija l-artisti u dawk involuti fis-settur tal-arti, l-ispettaklu u d-divertiment kellhom jinġabru għal protesta fi Pjazza San George il-Belt Valletta. Iżda issa din id-dimostrazzjoni ġiet sospiża sabiex tinstab soluzzjoni. L-MIA xorta insistiet li jekk ma jintlaħaq ebda qbil titħabbar data oħra għal protesta. L-assoċjazzjoni qed tibqa' teżiġi fuq ftuħ gradwali tas-settur b'mod responsabbli.